Fid-diskors tagħha fjum ir-Repubblika l-President Miriam Spiteri de Bono sostnit li Malta dejjem birwol attiv favur il-paċi. Dan kif dawn l-aħħar 51 sena kemm Malta ilha Repubblika dejjem kienet neutrali u birwol attiv fid-dialogu favur il-paċi. Irrimarkat kif il-Presidenza Maltija fil-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa ma seta' ġiet f'mument aktar opportun fejn id-demokrazija qed tkun dejjem taħt attakki u kienet allura Malta li mexxiet il-valuri li ħaddan dan il-Kunsill u l-pajjiżi membri tiegħu. Il-President faħret ir-riformi li qed titwettaq Malta f'dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili, però nnutat ukoll li għandu jkun hemm eżami ta' sitwazzjoni ta' tbatija psikoloġika u emozjonali li sofru dawn il-persuni. Dwar l-akkomodazzjoni, il-President faħret ukoll il-Knisja li flimkien mal-Istat waqfu l-fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli. Il-President semmiet u faħret il-pakkett ta' miżuri imħabbra mill-Gvern li huma inizjattivi li jtaffu id-batija ta' ġenituri li jitilfu l-wil tagħhom. F'messaġġ b'saħħtu favur iż-żamma tal-individwu bħala iċ-ċentru tal-politika ikkwotat parti mill-Kostituzzjoni. Meta nżommu l-individwu bħala ċ-ċentru tal-aspirazzjonijiet li jispiraw l-azzjonijiet tagħna, nkunu qed noħolqu soċjetà li minna fija tkun ta' deterrent tal ħolqien ta' movimenti soċjopolitiċi estremi fis-soċjetà tagħna. Il-President innutat li l-Gvern qed ikompli l-proċess ta' riformi tal-qrati li nbeda bl-emendi tal-2020 dwar il-ħatrid ġudizzjarji li qed iġibu aktar effiċjenza. Intanti appellat ukoll sabiex jekk iċ-ċittadini kollu xi dubju dwar kwalunkwe membru tal-ġudikatura jirrikorri għand il-Kummissarju għall-istandards tal-ġudikatura li mħallef emeritu Tony Abela li nħatar din il-ġimgħa. Il-President Spiteri de Bono qalet li l-ewwel xhur tas-sena d-dieħla se jġibu magħhom it-tmiem tal-ħatra tal-prim imħallef e kif se jirtira. Il-ħatra ta' prim imħallef tirrikjedi l-vot ta' mhux anqas minn 2/3 tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Qalet ukoll li l-karigi tal-Awditur Ġenerali u d-Deputat Awditur Ġenerali m'għandhomx jibdew jintemmu f'daqqa minħabba xi anomaliji. Hawnhekk il-President appella tal-maturità. Nawgura li jkun hemm diskussjonijiet bil-għaqal li jwaslu għal qbil. Għax dal-qbil jerġa' jkun sinjal ta' maturità u għaqda fejn tidħol it-tmexxija ta' pajjiżna. F'parti oħra mid-diskors tagħha l-President innutat kif Għawdex jibqa' wieħed mill-aktar riżors importanti fl-arċipelagu Malti. Qalet kif din il-gżira għandha tiġi protetta bl-aqwa mod anke minħabba d-daqs tagħha. Hawn appellat favur turiżmu aktar sostenibbli. Fit-tmiemi qalet kif Malta verament ħaddan l-ogħla liġi tagħha, il-Kostituzzjoni fosthom fejn jidħol ix-xogħol. Eżis Maltin Wawċin, imxejna u mxejna ħafna. L-ewwel artiklu tal-Kostituzzjoni tagħna isammar li Malta hija Repubblika Demokratika bbażata fuq ix-xogħol. Napprezzaw il-fatt li f'pajjiżna maċaw il-fenomenu ta' ċittadini jħabbtu l-bibien tal-politiċi biex ikollhom xogħol jew inkella jeżiljaw ruhom għaliex ma jkunx hawn xogħol għalihom f'pajjiżna. Sa dan it-tant qabel dan id-diskors saret il-parata ċerimonjali mill-Forzi Armati ta' Malta fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Preżenti kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Ministru Robert Abela.